Merħba sbieħ tiegħi. Jiena Miss Ġulja u hekk nitalmu neħdu gost flimkien. Kif intom? Tajbin! Illum ħanaqraw storja bil-Malti u vera storja sabiħa. Qabel ma nibdew l-istorja tfal, infakkarkom biex tafsu subscribe ħalli kull darba li jiena intella video ġdid intom tkunu tafu kull darba. U tistgħu wkoll tafsu din il-qampina biex hekk kull darba li jiena ntella video ġdid intom tkunu tafu. Issa, jekk intom għandkom YouTube ta' tfal jista' jkun il-qampina forsi ma tidirx imma ma ġara xejn l-importanti li tafsu subscribe. Mela tfal, l-istorja li ħanaqraw illum hija storja li naħseb jien ħatoġobkom. U din jisimha Karm il-kelb il-baħar. il-qabesu. Tini ċans qalbi nintroduċiha jien l-istorja. Oh, mima, għajdilhom ejja x'jisimha. Karm il-kelb il-baħar. U għajdilhom min kiteb l-istorja. Natalie Portelli. Bravo! U fejn hu publikat dan il-ktieb qalbi? Wise Owl Publications. Tfal, jekk intom tħobbu taqraw, inħeġġukom jiena u Miss Julie biex intom tixtru l-kodba u taqraw ukoll id-dar. Bravo, bravo! Tara kemm jaf xi jgħid nibdew l-istorja tfal. Li mawnina warajja qegħdin tarawha. Nibdewha? Ejja. Ejja, nibdew. Karm il-kelb il-baħar ħassu ma jiflaħx. Beda jom biex forsi jħossu aħjar u kien kollu ta' xejn. Biex forsi jinsa xi ftit mar ifittex ma' min jilab. Ħammur nilab. Eżatt, ħatmur tilab. Karm ra Arnita u mar ħdejja biex jara trid tilab. Kif fetaħ ħalqu biex jitkellem? Aċċu! Aċċu! Għarem ma xal naqra tħalġa l-kamera. Karm inħassat. Ħatqata. Ejwa għandek raġun u għalaq ħalqu malajr. Imma l-Arnita beżat u ħarbet minn ħdeħ. Tiddu għajjak. Għandek raġun, qed jibżaw minnek u. Iva. Oh, ja ħasra. Nina quiet. Ftit wara, Karm ħafna għajduli x'inhuma dawk. Ħut, mar ħdejhom biex jara jridux jilabu. Imma kif fetaħ ħalqu biex jitkellem għamluha miegħi. Aċċu! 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 Karm inħasat u għalaq ħalqu malar. Il-ħud beża u ħarab minn ħdeħ. Xiddu għajja, ma jiridux jilabu miegħi. Għax ħanini dawk qegħdin jaħsbu naħseb jien. X'taħsbu intom tfal? Eżatt, dawk qegħdin jaħsbu li ħajjikdimhom naħseb jien għax qed jiftaħ ħalqu. Ħanini, mela ma tiflax. Naħseb naqla l-allerġija għandi. Għandek raġun, palissa jkun hawn naqra allerġiji. Wara Karm ra Granċ. Mar ħdeħ biex jara jrid jilab. Kif fetaħ ħalqu biex jitkellem? Aċċu! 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 Il-kem ħatatas. Karm inħasat u għalaq ħalqu malajr. Il-Granċ biża u ħarab minn ħdeħ. Ja ħasra. Ja ħasra. Ħadd jibżgħu jilabu miegħu it-tfal. Karm madamx mara tenfil mar ħdeħ biex jara jrid jilab. Kif fetaħ ħalqu biex jitkellem x'għamel tfal? Aċċu! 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 Karm inħassat u għalaq ħalqu malajr. Id-tenfil beża u ħarab minn ħdeħ. Għaridux jilabu miegħi. Oh, ja ħasra. Kif intom tilabu miegħu tfal? Tilabu ma' kelb il-baħar? Ħadd ma
Alright, di tijak inti tittejda qalbi di. Alright. Ejja ħajda. ħadd ma jrid jilab miegħi, kulħadd qed jibża minni, kemm nixtieqni ħafna tas. Baċu! Baċu! Il-kem ħatatas. Karm, raħafna alka u ma riħakkek imnieħru mal-alka. Ejja ħakkek naqam nieħrek ħajraw kitfar. U ħassu ħafna ħjar. Aħjar qalbi. Iva! Vera, ħana ratas. Ma nistax. Tara ħina ħseb għaddilek. Tant ħassu tajjeb li ma baqax jatas il-qarnita. Fejn l-qarnita emmi? Il-qarnita, il-ħut, il-granċ, il-tenfil u l-fekruna tal-bahar ma beżawx aktar minnu. Tara! Karm kien ferħan ħafna. Ifraħ naqra ħiħa jaraw kitfar. Jej! Jej! Alright, issa tiftaħx ħafna ħalqek għax jieħdu qatta xorta. Baqa jilab sakemm kulħadd qallu il-lejli tajjeb. Kulħadd lab ma' Karm il-leħwa. Mela, għax ma bqajtx natas u ma bqawx jibżaw minni. Tara, proset, hej! Kemm xi ħaġa sabiħu ġvera tfal li konna ma min nilabu. Intkom għandkom ma min tilabu, jekk għandkom ma min tilabu, għaw buttuna hekk edha hekk jgħidula tamżab u għafsuha. U tfal jien nixtieq nirringrazzjakom ħafna tal-li qegħdin taraw daw il-kodba, għajdilhom thank you Karm. Thank you, grazzi bil-Malti. Eżatt, grazzi bil-Malti. Tfal jien nixtieq nirringrazzjakom ħafna u nfakkarkom li tistgħu taraw aktar filmati hawnhekk fuq dan iċ-channel sakemm jiena ntella video ġdid. Bye u grazzi. Tgħidilhom bye tal-aħħar. Bye, saħħa tfal! Saħħa tfal! Kampina biex intom kull darba li jiena nkun naf. Nina.